Kmini filgħodu aktar minn 100 tifel u tifla li jgħixu fid-djar ta' tfal qamu ħerqana għaliex kienu jafu li qudiemhom kellhom ġurnata mimlija attivitajiet. 70 xufier li jagħmlu parti mill-Assoċjazzjoni Maltija tat-Taxis ħejjew vjaġġ madwar pajjiżna għal dawn it-tfal flimkien mal-fuq minn 60 carer bħala parti minn tradizzjoni li ssir ta' kull sena. Kien biss għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar li l-maħna serbut ta' karozzi blewn abjad jaslu lejn lukanda rinomata f'San Ġiljan fejn hemmhekk dawn it-tfal sabu festin jistennihom. Kellimna lil Malcolm Chantar, l-organizzatur ta' din l-inizjattiva, li qalilna li din is-sena kien hemm ħerqa kbira għaliex matul dawn l-aħħar sentejn minħabba il-pandemija l-attività ma setgħetx issir. Wara sentejn iktar u iktar kienu jistennew din is-sena. Għalina saret xi ħaġa tradizzjoni tal-miliet li nagħmlu dal-ġest. Is-sentejn li ma minniex ukoll ħassejnija li speċi xi ħaġa nieqsa għalina li ma saritx. Wara li stajna nagħmluha, redna li nerġgħu nagħmluha u nibqgħu ngħaddejjin biha, ma tinteressahomx mill-ġurnata tax-xogħol. Waqt din il-ġurnata interessahom biss il-ġurnata tat-tfal. Malcolm ħarridni fidejh wara li l-kunjatu tiegħu Anthony Gallia kiber ftit fl-età u Mart Malcolm ħeġġitu sabiex ikompli din it-tradizzjoni li llum ilha kważi 40 sena isseħħ. Emozzjonat Anthony spjegalna kemm iħossu gburi. L-ewwel sena ġbarna l-flus għal wheelchair u mbagħad bdejna noħorġu tfal tal-istitut. Bdejta jien u għejni ċertu wieħed Johnny Borċ illum għadu x'magħna kien jgħinni niġbru l-flus, kont niġbor il-flus ma' x-xufjera kollha jgħinuni. U issa xerba snin ilu ċedejt jien u bdew jagħmluha iż-żgħażagħ xufiera bħali u nirringrazzjahom għax għamlu aħjar milli kont nagħmel jiena. Fost 70 xufier kellimna lil Rodriku Johan li esprimew is-sodisfazzjon meta jieħdu sehem f'din l-inizjattiva. Inħossu iva ħafna sodisfazzjoni, tfal jifirħu ħafna kif toħroġhom u noħduhom jilagħbu u jduru ħafna jieħdu pjaċieru u tħossok sodisfatt fl-aħħar tal-ġurnata. Wara sentej Covid, it-tfal kienu qed jistennew ħafna u aħna iktar minnhom għax nieħdu pjaċir daqshom noħorġuhom ta' Malta kollha aħna. Llum ħajsir party hawnhekk bir-rigali, imorru ferħanin u jkunu tfal bħal tfal ta' ħadd ieħor. Għall-attività kien hemm preżenti wkoll il-President ta' Malta George Vella li rringrazzja lil dawn ix-xufiera għal din l-attività u lil carers għal xogħolhom.